Ma taqta xejn il-kriżi tal-enerġija madwar il-pajjiż hekk kif għattilet lejl konsekuttiv diversi lokalitajiet reġgħu kienu mingħajr provvista tad-dawl. F'xi irħula d-dawn inqata' aktar minn darba. Dan fil-waqt li f'lokalitajiet oħra bħall-Gżira, San Ġiljanu ta' Sliema sa kmieni filgħodu r-residenti kienu għadhom mingħajr provvista. Diversi żoni ta' San Ġiljan għamlu aktar minn 10 sigħat bla dawl u anke fil-Ħamrun inqata' d-dawl għal ħin twil. F'Għawdex id-dawl inqata' wkoll diversi drabi bis-sitwazzjoni tispiċċa taffettwa wkoll in-negozji u l-istabbilimenti self-catering, tant li n-nies li operaw il-farmhouses qed jinkwetaw minħabba li qed jitilfu l-klijenti u jitilfu wkoll il-flus. Meta kienet qed tiġi intervistata minn Andrew Azzopardi fuq 103 FM, il-Ministru Mirjam Dalli qalet li hi tinsab inkwetata minħabba din is-sitwazzjoni tal-qtuħ tad-dawl li spiċċa fiha pajjiżna għat-tieni sajf konsekuttiv. Iżda fl-istess waqt insistiet li x-xogħol li sar fis-sistema tad-distribuzzjoni tad-dawl ħadem. Jiena ninkwieta kull darba li jkollna każijiet ta' qtuħ, ninkwieta iktar meta ikollok każijiet ta' qtuħ li jdumu għal numru ta' sigħat. Intant il-Ministru Dalli pruvat tagħti l-impressjoni li n-nies qed jieħdu r-ruħ bil-generators wara l-bib tad-dar tagħhom, generators li qed jitpoġġew f'diversi lokalitajiet li spiċċaw mill-quta mill-qtuħ tad-dawl. Bil-Ministru ma semmix id-diffikultà kbira li n-nies qed isibu minħabba l-ħsejjes li dawn jikkawżaw. Meta jkollhom generator jieħdu r-ruħ in-nies li għall-inqas qed ittihom sors alternattiv. U saħansitra issa anke l-generators li qegħdin jissupplixxu l-Malta spiċċaw waqfu milli jaħdmu. B'generator minnhom li jinsab f'Santa Venera spiċċa bid-diesel nieżel mit-tamir. Fl-aħħar sigħat il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech insista li għandna gvern li lanqas għandu id-deċenza li jispjega lil poplu b'mod onest x'inhu jiġri b'rabta mal-qtuħ tad-dawl. Fi kliem Bernard Grech, il-poplu Malti wawċi jixraqlu jgħix f'pajjiż fejn ikollok gvern li jippjana u jinvesti bil-għaqal biex itik garanzija tal-provista tad-dawl.